Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Meta nkun miġuwa, sirt insiba faċli nieħu żewġ pinnoli għal kontra l-uġigħ. Imma mbagħad noqgħod naħseb, tajt nagħmel tajjeb nieħu dawn il-pinnoli. Mela da dejjem jiddependi skont it-tip ta' uġigħ kemm ikun qawwi. Issa l-uġigħ mhux għal kulħadd l-istess u apparti minn hekk nafu li l-uġigħ mhux ħaġa sabiħa allura dak li jkun normali li ħajprova jagħmel xi ħaġa biex itaffih. Mela, l-importanti li jekk ħanieħdu xi ħaġa nibdew b'affarijiet sempliċi li nistgħu nixtruhom over the counter, xi ħaġa bħal paracetamol biex għall-inqas nippruvaw ntaffu l-uġigħ ta' dak il-ħin. U mbagħad qabel immorru għal affarijiet oħra nieħdu parir tat-tabib u l-ewwel jeżaminana tabib qabel ma naqbdu mmorru għal affarijiet oħrajn. Dawn it-tip ta' mediċini jistgħu jinxtraw mingħajr riċetta tat-tabib, però insibu studji li juru li persuna tista' anke tiġi dipendenti fuq dawn it-tip ta' mediċina. X'inhu l-parir min-naħa tat-tobba? Jekk jittieħdu sew dawn il-mediċini, ġifieri jittieħdu fid-doża li hemm li hija rakkomandata u għat-tul ta' żmien li hemm bżonn, mhux ħajamlu dipendenza, ġifieri xorta ħajjibqgħu jaħdmu. Però nafu li hemm ċertu mediċini oħrajn li huma naqra iktar qawwijin fil-klassi tal-opioids bħal morfina, bħal codeine, illi jekk jittieħdu għal ammont twil ta' żmien u f'dożi qawwijin, jista' jkun illi dak li jkun isir dipendenti minnhom għalhekk imbagħad li jiġri li meta jerġa' jipprova joħodhom ikollu bżonn doża aktar qawwija biex tagħmel effett. Però dawn huma mediċini serji, ġifieri mhumiex tip ta' mediċini illi dak li jkun ħajqbatu jixtrihom over the counter. Ġifieri jekk ħajintużaw, iridu jintużaw għal raġuni li tkun hemm bżonn, ġifieri. Abbuż minn dawn il-mediċini jista' jwassal għal problemi kemm immedjati kif ukoll problemi fit-tul. Problemi bħal dardir, uġigħ fl-istonku u bugħawwiċ huma komuni, però jeżistu wkoll problemi aktar serji. Iva, sfortunatament daw il-mediċini jekk nużawhom ħażin hemm ċans li jagħtu side effects gravi. Pereżempju, l-pinnoli kontra l-infjammazzjoni li sfortunatament taw min jabbuża minnhom għal kull ħaġa ta' xejn jistgħu jikkawżaw problemi kbar fl-istonku. Ġieli jkun hemm każijiet fejn jkun hemm barxa fl-istonku dak li jkun jitlef ammont ta' demm sostanzjali u jkun hemm problemi serji li ġieli anke jistgħu jkunu fatali. Jistgħu wkoll jagħmlu problemi fuq il-kliwi, dak li jkun jaf jinnota nefħa f'saqajh u di tkun l-ewwel indikazzjoni li hemm xi problemi fil-kliwi. Jistgħu wkoll ikun hemm xi problemi fil-fwied, problemi fil-qalb, jistgħu jżidu il-problema tal-pressjoni għolja u anke jikkawżaw affarijiet iktar gravi bħal attakk ta' qalb jew inkella xi stroke. Importanti ħafna li daw il-mediċini jekk xatt ikun ibati bl-ażma jevithom kemm jista' jkun il għaliex dawn jistgħu jikkawżaw attakk tal-ażma. Ġifieri importanti li jekk maħniex ċerti minn xi qed nieħdu nfittxu l-parir tal-ispiżjar jew inkella tat-tabib. Illum fis-siti soċjali nsibu ħafna artikli li jitkellmu dwar rimedji naturali kif wieħed għandu jikkumbatti l-uġigħ. Kemm hu rakkomandat li wieħed jipprova metodi oħrajn qabel ma jieħu l-mediċina? U x'tip ta' metodi huma effettivi? Ħafna drabi importanti li mmorru għal metodi oħrajn, speċjalment jekk l-uġigħ ikun tip ta' uġigħ rikorrenti bħal eżempju uġigħ muskolari, uġigħ fid-dar. Dak li jkun jekk nieħdu painkiller li nkunu qed nagħmlu nkunu qegħdin intafu ftit l-uġigħ u nsolvu l-problema għal ftit żmien. Però importanti li nirrikorru għal affarijiet oħrajn bħal pereżempju physiotherapy jew xi acupuncture jew xi affarijiet oħrajn
U daw it-tip ta' terapiji jistgħu jgħinuna biex jalmuna iktar kif għandna niddiljaw mal-uġieħ u jgħinuna anki għal-ħajja ta' kuljum biex kemm jista' jkun ma noqgħodux niddependu fuq il-pinnoli tal-uġieħ. Importanti ħafna però li qabel ma mmorru għal daw it-terapiji nieħdu parir mingħand it-tabib il għaliex mhux kull tip ta' terapija tapplika għal kulħadd. Dan dejjem jiddependi skont iċ-ċirkustanza u skont il-bniedem speċi skont il-każ x'l-aħjar jaf ikun tajnuna għalih jew le, ġifieri mhux kull terapija tapplika għal kulħadd. Tikka aktar dwar saħtek. L-avokado mhijiex xi frotta daqstant popolari magħna, però wieħed illum jista' jixtriha faċilment mingħand tal-ħaxix. Li għandha speċjali din il-frotta hu li fejn frott ieħor din mhijiex mimlija karboidrati, iżda minflok fiha xaħmijiet li ma jagħmlux ħsara lil saħħitna. Barra minn hekk l-avokado fiha mal-20 vitamina u minerali differenti. Fosthom il-vitamina C, il-vitamina K, il-potassju u saħansitra ammont żgħir ta' ħadid. L-avokado jgħin ukoll biex jitbaxxa l-livell tal-kolesterol fid-demm u bekk huwa ideali għal min irid isegwi dieta li tbiegħed ir-riskju tal-mard tal-qalb. Din il-frotta tgħin ukoll biex tissaħħaħ il-vista tal-għajnejn, kif ukoll biex tbiegħed ir-riskju tal-katarretti. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.